Il-mam qed tesprimi disappunt tagħha għal deċiżjonijiet żbaljati meħuda bla doċċ minn politiċi, deċiżjonijiet ibbażati fuq populiżmu minflok fuq il-parir ta' esperti mediċi, deċiżjonijiet li waslu għas-sitwazzjoni attwali tal-COVID-19 f'pajjiżna. Hekk saħqet l-Assoċjazzjoni Medika Maltija li f'istqarrija kkundannat mingħajr riservi it-tneħħija tal-Konsulent tas-Saħħa Pubblika responsabbli għall koordinazzjoni tar-rispons għal COVID dan wara li l-Konsulent Kenneth Grech kellu l-kuraġġ jirrakkomanda kawtela dwar konsegwenzi li jerġgħu jinfetħu l-iskejjel. What a year! Intant anke l-MUT det mal-mam fil-kundanna dwar it-tkeċċija tal-konsulent Kenneth Grech li tal-pariri dwar il-ftuħ tal-iskejjel. Il-mam minnaħa taħħa se tiltaqa' it-tnejn filgħaxija biex tevalwa s-sitwazzjoni u tiddeċidi x'passi se jittieħdu għal dan l-episodju li t-tobba qed isejħulu bħala wieħed ta' intimidazzjoni. It-tobba fakru kif avveniment tal-anzjani f'San Ġwan, kunċert tal-mużika fil-Belt Valletta, l-avvenimenti kollha tal-għeliet l-ewwel tas-sena f'ħafna ristoranti u bosta partise privati f'Għawdex flimkien ma' messaġġi mħalta min-naħa tal-Gvern ikkawżaw in-numri li qed jisparaw il fuq minn medja ta' 50 każ kuljum għal madwar 200 każ kuljum li qed ikollna issa. It-tobba qalu wkoll li titjiriet regolari lejn ir-Renju Unit qed jibqgħu joperaw minkejja talbiet tal-esperti li jgħidu l-kontra. Il-mam hija konxja li n-numru ta' każijiet pożittivi ġodda li kellna fl-aħħar ġimgħat kienu ta' nies li waslu mir-Renju Unit. Fil-fatt huma talbu għal analiżi serja tal-varjant il-ġdid tal-coronavirus. L-istqarrija kompli tgħid li l-Gvern għandu jkompli appoġġja finanzjarjament l-industrija tat-turiżmu aktar milli jivventa avvenimenti li jitfgħu lin-nies f'riskju u jkomplu jiggravaw is-sitwazzjoni tal-industrija. Il-man fakret li l-Gvern li b'numri l-fuq minn 100 kuljum hemm bżonn qawwi li t-taqsima tal-kura intensiva fl-Isptar Mater Dei u swali mediċi jkunu kapaċi jlaħqu mal-pazjenti filwaqt li immedjatament għandhom jiddaħħlu miżuri biex jitnaqsu n-numri. L-Assoċjazzjoni waslet messaġġ dirett lill-Gvern fejn saħqet li għandu jagħmel kull sforz possibbli biex ikunu salvati l-ħajjiet għax sissa diġà kellna ħafna fatalitajiet.